fis-sġiewi l-ħadd filgħaxija twaqqaf il-grupp tal-NCGwi li se jkollu lan li jaqgħad grupp li jtella serati wieħu sehem f'attivitajiet ta' talent li matulhom jinġabru fondi għad-dar tal-Providenza. Is-serata tal-ħadd saret fondi li nataw mill-ħbieb u l-qraba ta' Annabel Vassallo bħala parti minn di Annabel Vassallo Youth Initiative li d-dar tal-Providenza. F'Marzu li għadda kienu tqasmu fondi għal sitt proġetti mill-ħbieb u l-qraba ta' Annabel Vassallo bilan li tibqa' titfakkar il-ħidma tagħha fost iż-żgħażagħ u l-volontarjat fraħal twelida s-siġġiewi. U dan wara li kien twaqqaf ukoll kumitat biex jevalwaw jassisti fil-komunikazzjoni mal-qdiet siġġiewin li kienu jinkludu l-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi. Fis-serata s-sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Żamit qalet li din l-inizjattiva tkattar il-promozzjoni tat-talent fis-Siġġiewi. Hija qalet li dan il-grupp se jkun qed jorganizza l-programm fuq il-palk tat-attivitajiet ewlenin tal-Kunsill Lokali, inkluż Festa Eneb u Pjazza Melet li matulhom ukoll jinġabru fondi għad-dar tal-Providenza. Il-ħabiba ta' Annabel Vassallo Carmen Mangion qalet li d-dar tal-Providenza għandha post speċjali fil-qalb tas-Siġġiewin waqt li tkellmet fuq l-importanza tal-volontarjat li tat kontribuzzjoni fih anki Annabel. Id-direttur tad-dar tal-Providenza Fader Martin Mikallef tkellem dwar l-effett pożittiv ta' Annabel fuq il-ħajja taż-żgħażagħ u l-volontarjat. Fis-serata twaqqaf di Annabel Vassallo Young Talent Award li għandu lan li jirrikonoxxi persuni jew gruppi tfal jew żgħażagħ li jkunu qed jużaw it-talent tagħhom għal ġid tal-komunità. Dan ingħata lill-Kunsill Lokali tat-tfal tas-Siġġiewi lil Sam Farrugia l-awtur tal-ktieb Sam and the Magic Tooth li lih minnu jingħata l-Community Chest Fund u lil Brian Borch li speċjalizza fix-xogħol tal-arti tal-festi b'mod partikolari b'nadar, bandalori u pavaljoni u li permezz tat-talent tiegħu jagħti kontribuzzjoni l-qdiet tal-festi inkluż qdiet tas-Siġġiewi.